L-Awtorità tax-Xandir laqat il-ment li ressaq il-Partit Laburista dwar il-programm Bondi Plus tal-10 ta' Jannar li għadda bejn id-deputat mexxej Laburista Tony Abela u l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Fi smigħ tal-każ il-Partit Laburista rappreżentat mill-Avukat Stefan Zrinzo Zoppardi, assistit mill-Avukati Aron Mifsud Bonnici u Tony Abela, qal li f'dan il-programm kien hemm attitudni skorretta u nuqqas ta' imparzjalità mill-preżentatur fil-konfront tad-deputat mexxej Laburista. Il-Partit Laburista qal il-mistoqsijiet saru b'mod ostili u partiġjan u kien hemm nuqqas ta' imparzjalità fit-trattament bejn iż-żewġ mistiedna. Dan wassal għal ksur tar-regolamenti tax-Xandir qal il-Partit Laburista. Min-naħa tiegħu Lu Bondi qal li d-deputat mexxej Laburista ma kienx qed iwieġiblu l-mistoqsijiet u għalhekk baqa' jinsisti b'dak il-mod kif skontu isir fuq stazzjonijiet televiżivi barranin. L-avukat ta' Bondi qal li f'edizzjonijiet oħrajn ta' Bondi Plus il-preżentatur kien jibes ukoll ma' esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Wara li semat il-partijiet konċernati u rat il-programm in kwistjoni, l-awtorità ddeċidiet li tilqa' l-ilment tal-Partit Laburista. Fid-deċiżjoni tagħha qalet li l-preżentatur irid iġorr ir-responsabilità ta' kif jiġi kondott il-programm fuq ix-Xandir Nazzjonali u għandu jara li ma jidħolx f'battibekki mal-mistiedna tiegħu. L-Awtorità tax-Xandir qalet li f'dan il-każ il-preżentatur daħal f'dawn il-battibekki u għalhekk tiddikjara li kien hemm attitudni skorretta minn Lu Bondi. L-Awtorità rreferit ukoll għal klips li ħarġu f'dan il-programm u nnutat li kienu kollha f'direzzjoni waħda, jiġifieri li jpoġġu f'pożizzjoni diffiċli lid-deputat mexxej Laburista u li juru biss parti mill-istampa kollha tas-suġġett illi kienet jiġi diskuss. Quddiem din is-sitwazzjoni, l-Awtorità tax-Xandir ordnat lill-Istazzjon Nazzjonali biex jaqra sintiżi ta' din id-deċiżjoni fl-aħbarijiet ta' 8 ta' filgħaxija fi żmien 7 ijiem.